Fid-diskors tiegħu il-Mexxej Laburista Joseph Muscat irrefera l-kampanja ta' gdid li għaddejja fl-enemalta instigata u kkordinata mill-Ministru Tonio Fenech. Ma jħallux lil min u minn issa l-qoddim ħanku qed insemmi lin-nies li ħajkunu għaddejjin din il-kampanja. Ma jħallux lil min bħal Human Resources Manager tal-Enemalta, is-Sur Anthony Bonello, li jwerwer lill-ħaddiema jibatalihom wieħed fl-uffiċċju u jgħidilhom li jekk jitla' gvern laburista huma jitkeċċew minn fuq ix-xogħol tagħhom. L-Sur Bonello qed inżommu responsabbli personalment minn dan it-tip ta' gideb illi qed jagħmel. Saħaq li l-gvern irid jagħti d-dettalji kollha dwar it-tnaqqis ta' 40 miljun euro fl-ispiża tiegħu, anke għaliex dan qed isir fl-istess żmien li qed joħorġu stejjer ta' ministri li jonfqu eluf ta' euro fi kliet u fjuri fost oħrajn. Joseph Muscat semma kif mill-indipendenza law kull gvern sit il-fondi fil-qasam tal-edukazzjoni, iżda gonziPN iddeċida li jnaqqashom. Għax bi gvern ġdid mhux ħassibu Prim Ministru ministri li jieħdu 500 minn wara darkom u jgħidulkom għamlu s-sagrifiċċji. Mhux ħassibu gvern illi joqgħod jgħeda jagħmel briġġa l-imkien u mbagħad jaqta' l-flus l-inspire. Mhux ħassibu gvern li jgħeda bl-irħam u mbagħad jgħid lill-appoġġ u lis-setqa naqtawlhom il-flus. Mhux se ssibu gvern li moħħu fix-xalar u fl-ikliet u mbagħad fil-qasam tal-edukazzjoni jaqta' il-flus. Bi gvern ġdid il-ħaddiema, is-self-employed, il-middle class, il-pensjonanti Maltin u Għawċin ħajsibu gvern li jkun magħhom il-ħin kollu u tagħhom il-ħin kollu. Il-Mexxej Laburista qal li gvern ġdid iraħħas il-kontijiet tad-dawl b'mod sostenibbli kif ukoll jiġilet ix-xogħol prekarju waqt li sħubija bejn il-privat u l-gvern trid issir l-ordni tal-ġurnata. Gvern ġdid se jwettaq riforma sħiħa fil-mod ta' kif jingħataw kuntratti pubbliċi sabiex kulħadd jingħata l-opportunità li jikkompeti. Il-Mexxej Laburista tkellem dwar l-Malta u talab spjegazzjoni kif wara li t-taxpayer ħareġ il-flus biex il-ħaddiema jirtiraw kmieni issa ħarġu sejħiet għall-impjiegi ġodda. Staqsa wkoll għal l-gvern kellu jistenna sal-lum biex jagħmel studju dwar kif jista' jġib aktar fondi għal għawtex u m'għamilx dan snin ilu.